Infatti is-salmi sejrin ikunu Jenek minn għalija. sibu paġna 3. U Alla ejja weħlisni Mulej fid-dexenni, glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Alleluja. u Marija li fimħabtek tilqat talb ta' kull imsejken għandek niġu għall-għajnuna ixħed dejjem ħarstek fuqna. Iqaf maħna jekk il-ktajjen ta' dnubietna jafsu fuqna, ħol malaj l-irbit tal-ħtija li jżommilna l-qalbna l-sira. Enna jint jekk l-art tħajjarna bitlellix tal-fruwa tagħna, tħalliniex ninsew is-sema biex mit-triq tad-dawl nintrabtu. Enna int kull meta jżurna lem u n-niket ta' dil-ħajja, tina slim li jżomm it-tama ta' smewiet mixawla fina. U fit-tmiem il-vjaġġhom ħelwa, ersa lejn uliedek, u fidejk tmun tad-dajsa sa ġol port tas-salvazzjoni. Għamel int li nsebħu f'kollox lill-Missier il-Kristu ibnek u l-Ispiritu li bħal blibsa taġm il-gbejr zejnuk bil-grazzja. Amen. Kien jajend Verġni Marija li ġibt fid-dinja l-min ħalaq kollox. Faħru għaddejja tal-mulej, faħru isem il-mulej. Ikun imbierek isem il-mulej min issa u għal dejjem. Min tluħ ix-xemx sanżula ikun infaħħar isem il-mulej. Oli fuq il-ġnus kollha il-mulej, ola mis-smewiet u sebħu. Minu bħal-mulej Alla tagħna li qiegħed fil-oli u li jħares l-isfel lejn ismewiet u lejn l-art. U li jqajjem mit-trab li msejken u jerfa mill-misbla l-fqajjar. Biex mal-gbarat iqedu, mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Il-mara blawliet iqeda f'dara, jagħmilha ferħana bulieda. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kien jajend Verġni Marija li ġibt fid-dinja lil-min ħalaq kollox. Int nissilt lil dak li jagħmlek u bqaj dejjem verġni. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej, faħħar l-Alla tiegħek Sion. U jsaħħaħ l-istanek ta' bwiebek, u jbierek ġewwa fik l-uliedek. U jqiegħed fis-sliem it-trufijiet ta' artek u lilek bl-aħjar qam ħixebbek. U jibat fuq l-art il-kmand tiegħu bil-ħeffa tiġri il-kelma tiegħu. Jibat is-silġ bħas-suf, ixxerret bħarmiet il-ġlata. Jitfa' is-silġ bħal frak tal-ħobs u jaqqat l-ilma bil-kesħa tiegħu. Isemma kelmtu jinħall is-silġ, jonfoħ ir-riħ tiegħu u jiġri l-ilma. U jxandar kelmtu lil Ġakob il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamel hekk ma ebda poplu lil ħadd ma għarraf id-digriti tiegħu. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Int nissilt lil dak li għamlek u bqajt dejjem verġni. Imbirka inti mill-mulej u verġni, għax bis-saħħa tiegħek ħadna sem mill-frott tal-ħajja. Imbirek Alla u Missier Siedna Ġesu Kristu li mlina b'kull xorta ta' barka spiritwali fi smewiet fi Kristu. Hekk huwa għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Iddestinana li nkunu għalih ħoliet adottivi permezz ta' Ġesu Kristu skont ma oġob l-rieda tiegħu. Għat-tifħir tal-glorja tal-grazzja tiegħu li bija mliena fil-għażiż tiegħu. Fih aħna għandna il-fidwa bid-dem tiegħu il-maħfra tad-dnubiet. Skont il-għana tal-grazzja tiegħu li bija fawwarna fil-erf u laqal kollu. U għarrafna il-misteru tar-rieda tiegħu skont il-pjan li joġobu jfassal fih minn qabel
u li kellu jseħħ meta tasal il-milja ta' żminijiet. Jiġifieri li kollox jinġabar taħt ras waħda li hu Kristu, kull ma hu fl-art u kull ma hu fis-sema. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Imbirka inti mill-mulej u verġni, għax bis-saħħa tiegħek ħadna sehem mill-frott tal-ħajja. Mill-ittra ta' San Pawl Apostol il-Galatin. Meta waslet il-milja ta' żminijiet, Alla bat lill-ibnu imwielet minn barra, imwielet taħt il-liġi biex jifdi lil dawk li kienu taħt il-liġi biex ikonna l-adozzjoni. Wara t-twelid u Marija bqajt verġni bla mittiefsa. Wara t-twelid u Marija bqajt verġni bla mittiefsa. Alla idħol għalina. Bqajt verġni bla mittiefsa. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Wara t-twelid u Marija bqajt verġni bla mittiefsa. Il-mulej xeħet għajnejh fuq iċ-ċokont tiegħi. Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispiritu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokont tal-qaddejja tiegħu, iva minn issa l-qudiem kull nisel isejjaħ li ħinja. Għax is-setani jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddisu l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wara l-qawwa ta' drieħu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla iċkejknin. Mela b'kull ġejt lil minu bil-ġuħ u l-onja bagħthom il-barra b'xejn. Ħaħseb Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu. Bħalma wiegħed lil missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Il-mulej xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tiegħi, is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Alla il-Missier li jista' kollox, ried li kull nisel ifaħħar lil Marija ibnu. Insebħuh nolluh bit-tifħir u fiċ-ċokon tagħna nitolbuh u ngħidulu. Tidħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. U Alla li tagħmel leġubijiet intellajt fis-sema bir-ruħ u l-ġisem lill-Verġni bla teba Marija u seħibta ma' Kristu fil-glorja. Ibqa' mexxi l-qlub ta' wliedek sa ma jaslu fl-istess sebħ. Int li tajtna lil Marija bħala omna bit-talb tagħha fejja il-morda, farraġ lill-imniktin, aħfer lill-midinbin. Għati lil kulħadd is-salvazzjoni u s-sliem. Int li sawwabt fuq Marija il-milja tal-grazzja. Ferraħ lilna wkoll bil-kotra tal-grazzji tiegħek. Żomm il-Knisja tiegħek maquda qalb waħda u ruħ waħda fl-imħabba. Għamel lil fidili tiegħek jibqgħu ħaġa waħda bejniethom fit-talb fl-imkien ma' Marija Ġesu. Int żejjent lil Marija b'kuruna ta' sultana. Għamel li ħutna l-mejtejn jidħlu għal dejjem fil-għena tas-saltna tiegħek mal-qtajja tal-qaddisejn. Niġibru fl-imkien dawn it-talbiet tagħna billi ngħidu it-talba imma jatina is-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġri, iżda ħlisna mid-deni. U Alla, inti xħetta għajnejk fuq iċ-ċokon tal-Verġni mqazza Marija, kabbarta billi tajt tal-grazzja li s-sejrom mibnek il-wahdini mamul bniedem u għollejta fil-glorja tas-sew tal-ħaġeb. Għatina l-għajnuna għat-talb tagħha biex kif int salvajtna bil-misteru tal-fidwa
ekk ukoll tidħol fil-glorja tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li jwalla u li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirku lil-mulej Inroddu ħajr l-Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu
tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru do sagrifiċċju tal-Qudiesa skont l-intenzjoni ta' familja. Il-Qudiesa sejra tkun il-Verġni Imqazza Marija bħala saħħa u għajnuna tal-morda. Jew nippreżentaw taħt il-mant ta' Omna Marija il-ħutna l-morda, l-anzjani, dak kollha li llum sejjer isir xi intervent fuq. Hekk biex il-mulej iħossu l-preżenza ta' Marija qrib is-sodda, kif Marija kienet qrib is-salib ta' Kristu, Marija tkun hemm tikkonsla u tagħti l-qawwa u l-għajnuna meħtieġa ħdejn is-sodda ta' kull marid. Ma dawn ma ninsewx il-dawk il-persuni tant eżies li jduru bil-morda tagħna. Dawn il-ħsibijiet f'moħħna u f'qalbna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna hija wħud tolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamil mulej Alla tagħna li nkunu dejjem qawwijin u sħaħ fir-ruħ u l-ġisem u li bit-talb glorjuż tal-Verġni Imqazza Marija ninħelsu mid-dwejjaq ta' issa u niksbu ilena ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Eżiż, tħallux mela li jitnub saltan fuq dan il-ġisem tagħkom li jmut u toqgħodu għall-ġibdiet tiegħu. Anqas ma għandkom tħallu il-membri ta' ġisimkom isiru għodda biex tagħmlu l-ħażen għas-servizz ta' dnub. Imma offru ruħkom lil Alla bħala nies li reġgħu mill-mewt tal-ħajja. Ħalli l-membri ta' ġisimkom isiru għodda biex tagħmlu t-tajjeb għas-servizz ta' Alla għall-ġustizzja tagħkom. Għax lilkom id-dnub m'għandux jaħkimkom la darba mintom xtejxu taħt il-liġi imma taħt il-grazzja. X'nagħmlu mela? La darba maħniex taħt il-liġi, imma taħt il-grazzja. Allura għandna nidimbu? Ma jkun qatt. Ma tafux li jekk intom toffru ruħkom lil xi ħadd bil-sira biex tobdu, ta' min tobdu tkun lil sira, kemm jekk dan ikun id-dnub li jwassal għal mewt u kemm jekk tkun ubbidjenza li twassal għal ġustifikazzjoni. Imma niżżikħaj lil Alla, intom kontu l-sira ta' dnub, immissa bdejtu minn qalbkom dik il-kwalità ta' talim li natalkom biex timxu fuqu. Infdejtu minn taħt id-dnub imma tjassartu għal ġustizzja. Il-kelma tal-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Li ma kienx il-mulej magħna ħajjejtek Iżrael, li ma kienx il-mulej magħna meta qamu għalina n-nies, ħajjin kienu jibilawna meta nxtelu bl-għadab għalina flimkien l-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. L-ilma kien jarraqna, il-wiet kien jgħaddi minn fuqna kien jgħaddi mewġ ta' ilma qawwi. Imbierek il-mulej li meta laqnix priża għal sninhom. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Ħajjitna bħala sfur ħelset miġbik tan-nassaba. Iġbik tqatta u aħna ħrabna. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej li għamel is-sema u l-art. Inqumu bil-wifqa. Halleluja, halleluja,
Halleluja. Isru mela u kunu lesti għax qatt ma tistgħu tobsru is-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Halleluja, halleluja, halleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: kunu għafu dan li kieku sit id-dar kellu jkun jaf x'in ġej il-ħalliel, ma kienx se jħalli min jinfidlu il-ħajt ta' daru. Mela kunu lesti intom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobsru is-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Qallu Pietru: mulej, din il-parabola qiegħed tgħidha għalina jew għal kulħadd? Wieġbu il-mulej: int min tgħid li jew il-qaddej fidilu għaqli? Minnu dak is-sit iqiegħdu fuq in-nies tad-dar biex jagħtihom sehemhom f'xin l-ikel? Ħieni dak il-qaddej li sidu jiġi u jsibu jagħmel dan. Ngħidilkom is-sewwa li jafdalu ġidu kollu fidejh. Imma nagħmlu mod li dak il-qaddej jibda jgħid f'qalbu: sidi jiddawwar ma jiġi, u jaqbad isawwat lill-qaddejja kollha, irġiel u nisa, u jiekol u jagħtiha għax-xorb u s-sokor. Sid dak il-qaddej jasal f'jum meta ma jkunx jistennieh, f'sija li fija jieħdu għall-arrieda u jagħmlu bċejjeġ u jagħtih dak li ħaqqu mill-nies li mhumiex fidili. U l-dak il-qaddej li jkun jaf x'irid sidu madankollu ma ħejjiex jew ma għamilx li jrid sidu, swad kbir jaqla. Min imbagħad bla ma jkun jaf x'irid sidu jagħmel xi ħaġa li jkun ħaqqa swad, dan ftit jissawwat. Għax lil min taw ħafna ifittxu li jieħdu ħafna minn għandu, u min ħallewlu ħafna fidejh iżjed jippretendu minn għandu. Il-kelma tal-mulej. L-qari tal-lum eżjies u ta' min jirrifletti fuqu bis-serjetà. Partikolarment dawn il-kelmiet li bijom għalaq l-Evanġelju li l-min taw ħafna ifittxu li jihdulu ħafna, il-min ħallewlu fidejh ħafna iżjed jippretendu minn għandu. Il-mulej ħallilna ħafna fidejna iżjes, u dak li qiegħed jagħtina kif qegħdin nużawh. Qegħdin partikolarment fil-bidu ta' sena ta' pastorali fejn mal-Knisja kollha, mhux hawn f'Malta ma mid-dinja kollha, jibdew il-laqat ta' formazzjoni. Għandna ħafna knejjes, għandna ħafna quddies, għandna ħafna tagħlim jekk irridu. Imma jien impoġġi mistoqsija għal kull wieħed u waħda minna. Kemm hawn minna li qiegħed f'xi grupp, f'xi jaqda nisranija li tista' tkompli tgħinu jifforma ruħu. Sit id-dar jiġi tgħidux jiddawwar. Ħafna drabi aħna inħallu dawn il-laqat għaż-żgħażagħ, għall-adolescenti, għat-tfal.
u aħna nippretendu li tallimna kollox, li nafu kollox. Insibu ħin għal kollox, barra ftit ħin biex niltaqgħu nitalmu xi ħaġa fuq il-mulej. Għaliex qed ngħid dan għax propju din il-ġimgħa irċivejna ittra uffiċjali fejn qegħdin jitolbu fuq il-Papa qed jitlob biex is-santwarji Marjani ma jiftħux biss il-bibib tagħhom biex in-nies tmur titlob lil Marija, tmur tqer, titgħallem fuq kriqaw, tiċċelebra l-Ewkaristija, imma l-Papa jrid li jillajċi nies adulti, il-kbar qed jinsisti li jinsibu ħin biex nitgħallmu fuq Marija. X'il-Papa jgħidilna ħadd daqs Marija ma jista' jkun għalina l-għalliem spiritwali it-triq li twassalna għand Kristu. U għalhekk aħna wkoll ilqajna dan l-appell tal-Papa. U propju bħallum 8 ijiem ħanibdew dawn il-laqat miftuħin għal kulħadd. Kull ma tkun laqa ta' darba fix-xahar, 3 kwarti. Huwa possibbli ma nsibux ċans nagħtu 3 kwarti biex nitgħallmu xi ħaġa, u dan mhux rigal lil Madonna, imma huwa rigal lilna. San George Preka kien jinsisti u jgħid it-tagħlim huwa l-għajn tal-akbar ġejt. Il-mulej irid iħallilna f'idejna dan il-ġejt u aħna narmuh. U għalhekk is-santwarju ħanibdew kull aħħar 4 tax-xahar ħanamlu din il-laqa ta' tagħlim fuq il-Verġni Marija. Dawn il-laqat sejrin isiru fil-għaxija fis-6:30 ta' fil-għaxija. Ġifieri sa' 7:15 inkunu lesti. 7:15 l-aktar is-7:30. Forsi naslu sa' sija, imma nippruvaw le. U dawn sejrin isiru fis-sala tas-santwarju hemm isfel. U għalhekk inħeġġitkom biex anke intom stess tkunu għaddejja tal-Verġni Marija. Tħajru il-xulxin biex nitgħallmu xi ħaġa ħalli nintelqu f'idejja ħalli jitmexxi il-ħajja spiritwali tagħna. Umu bil-wifqa ejjew nresqu it-talbit tagħna bl-interċessjoni ta' Omna Marija, il-qaddejja vera tal-mulej li mhux biss laqet il-kelma iżda għexita u nislita. Missier Qaddejs, nitolbuk biex tkompli tkun mal-Knisja tiegħek li tagħha il-Verġni Marija hija xbija ħajja u modell sabiex taraf tilqa' u twassal il-kelma tiegħek lill-bnedmin kollha. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li għandhom xi poter biex jarfu jużawh b'sens ta' qadi u responsabilità ħasseħ fost il-bnedmin kollha il-paċi mixtieqa. Nitolbuk mulej għalina l-koll biex narfu nużaw dak kollu li inti tatina għal glorja tiegħek u għal ġid spiritwali ta' xulxejn. Nitolbuk mulej għaż-żgħażagħ tagħna biex huma wkoll b'kuraġġ imqawwija mill-Ispirtu Santu bħal Verġni Marija jarfu jwieġbu għas-sejħat tiegħek. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, kompli mulej jixħet il-barkit tiegħek fuqna, fuq il-familji tagħna, fuq il-morda l-anzjani tagħna u dawk kollha li jduru bihom. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna.
Il-qamulej dawn it-talbiet bl-interċessjoni ta' Omna Marija, aħna li nġbarna hawn madwarek, għax aħna nemnu tassew li l-għajnuna tagħna tiġi kollha minn għandek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej, it-talb u l-offerti li aħna l-fidili tiegħek qegħdin nagħmlulek fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija biex permezz tagħhom noġbuk u naqilgħu l-għajnuna tat-tieba tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Xira rinroddulek ħajr sewwa li nsebħuk missier qaddis, għaliex il-Verġni Mqazza Marija li jissieħbed b'mod tal-għaġeb fil-misteru ta' tbatija għal morda li jitolbu il-ħarsin tagħha tiddi bħala sinjal ta' saħħa u ta' tama mis-sema. Lil dawk li jħarsu lejja tagħtihom eżempju ta' ruħ marbuta għal kollox mar-rieda ta' Alla. Kollha kemm hi ixebħ ma' Kristu li fl-imħabba blaqis tiegħu għalina refa' fuqu il-mart kollu tagħna u tabba bin-niket tagħna. Għalhekk flimkien mal-anġu l-qaddisin kollha aħna inresqulek it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk.
U miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrij iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk murej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Gesù, Sultan, oh Gesù.
Nitolbu. O Alla, is-sagrament tas-salvazzjoni tal-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdieni li bih tqarbilna ferraħna fġieħ il-Verġni Marija Ommu ħajkun għalina ta' ġid tal-ħajja ta' issa u fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Ejdu fl-imkien it-tlet Ava Marijiet l-Omna Marija, slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Hekk mill-ġdid nistedinkom għall-laqgħa ta' nhar l-Erba' fis-6:30 fis-sala tas-Santwarju, fis-6:30 ta' filgħaxija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.